Minn tliet ilmenti li għamel kontra l-PBS għand l-Awtorità tax-Xandir, il-Partit Nazzjonalista ma nata rimedju fl-ebda wieħed. Minkejja dan il-Partit Nazzjonalista xorta waħda ħareġ jattakka lill-PBS. L-ewwel ilment kien għax skont il-Partit Nazzjonalista, TVM għamel ebda referenza għal kontenut tal-messaġġi bejn id-deputat Rosien Kutajer u Jorgen Fenek. Iżda minn dak li riżulta quddiem l-Awtorità tax-Xandir, il-fatti wrew mod ieħor. L-Awtorità konkludiet li fil-ġranet meta din il-kwistjoni kienet fuq net tal-aġenda tal-pajjiż, il-PBS irrapporta l-osservazzjonijiet u l-kummenti rigward dan il-każ. Dan mingħajr ma ppubblika dawn iċ-chats kif rid il-Partit Nazzjonalista, anke biex jimxi ma dak mitlub b'divjat mill-qorti. Għalhekk l-Awtorità ma laqgħatx l-ilment tal-Partit Nazzjonalista. Fit-tieni każ il-Partit Nazzjonalista l-menta li ma ġietx irrappurtata stqarrija tiegħu dwar id-dejn, li ma stqarrija kienet maħsuba biex tagħti interpretazzjoni lill-istqarrijiet uffiċjali tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. Ir-riżulta l-PBS mexa mal-linji gwida tiegħu u għalhekk l-Awtorità ma laqgħatx dan l-ilment. Każ ieħor kien dwar stqarrija fuq rapportaġġ ta' stqarrija tal-Partit Nazzjonalista dwar id-diskussjonijiet bejn l-MUMN u l-Gvern. Fit-tmiem din id-deċiżjoni, l-Awtorità qalet li filwaqt il-PBS naqas milli jirrapporta silta mill-istqarrija tal-Partit Nazzjonalista, dan żgur ma jirrendix il-PBS bħala servizz li jservi ta' magna ta' propaganda favur il-Gvern kif allega l-Partit Nazzjonalista. B'hekk fit-tliet ilmenti ma natax rimedju wieħed lill-Partit Nazzjonalista u b'reazzjoni għal dan il-Partit Nazzjonalista reġa' ħareġ jattakka lill-PBS.